U ħanaddu mill-ewwel biex niftħu l-envelop. Eċitament kbira hekk min jaff il-green room kif huma sejrin. L-ewwel premju huwa tal-aħjar talent żagħżugħ. U nara daqsxejn min huwa li mija l-kanzunetta rebbieħa. L-aħjar talent żagħżugħ l-Anja tal-Poplu 2014, it-38 edizzjoni. Il-kanzunetta jisimha Pupa, il-kantanta jisimha Denise Spiteri. Ritratti ta' meta kont għadni tfal, ta' meta x'innoċenti ma kontx naf kif nagħmel żball. Int biss pupa xkejkna m'għamilt xejn ħażin, int biss tista' tnessini dan kif il-destin. Int biss pupa xkejkna m'għamilt xejn ħażin, int biss tista' tnessini. Denise Spiteri, għawni. Proset Denise Spiteri, il-kanzunetta Pupa. Grazie. Għandu fidejja l-envelop għall-aħjar interpretazzjoni. L-aħjar interpretazzjoni itmur għal Christian Arding bil-kanzunetta Il-Karba tal-Mument. Fit ma jispiċaj, ma nafx ta' min raġun, nistaqsi konxin il-kaġun. Inweġġak turrufna, familja li spiċaj, ma nafx min kien sbalja. L-aħjar kanta awtur. L-aħjar kanta awtur l-Anja tal-Poplu 2014, 38 edizzjoni, il-kanzunetta Kif xrobtu l-menti, Frank O'Neill. Kif xrobtu l-menti, mieta kummenti, naraw nisma' jien kuljum. Ħarbattu l-wires, għandi bżonn il-pliers. Ħaffef isa kemm seddu, tini xas niskajpjaj. Jew it-tweet nittajpja. Għandi ħabda mpoġġi l-klim. Sħabi jadurawni, anke jappoġġjawni. Ipoġġuni ta' qudiem, min jikxef minn hemm, min jikxef minn hawn. Għaddijaw il-missija, spiċċa żmien tas-sawn. Frank O'Neill jirċivi trofew ukoll 500 euro għall-aħjar kantawtur. L-aħjar tema soċjali. Niftħu l-envelop, ħafna eċitament. Tirna xilek, Mela. L-aħjar tema soċjali. Itmur għall-awtur Rita Paċ għal-kanzunetta Seba Spadi. Il-kanzunetta il-quċċata interpretata mill-grupp Is-Seba Spadi. Proset Rita Paċ. Issa r-rotatur biddel il-kulur, minu isfelu minn fil-quċċata. Iżda tinsaqat alla fuq kulħadd. Issa sinbħal-min tanti kritikaj, imma jasal żmien qisu xejn ma kien. Id-dismita tnislek mill-quċċata. Fuq min terġa' tmur għal dembek id-dur, aħjar kelb il-ġuħ min għani il-sin. Fuq il-quċċata. Nistiednu magħna l-Rita Paċ sabiex titla' fuq il-park sabiex natuha it-trofej tagħha. Fl-istess ħin nixtieq nfakkarkom li issa wasal il-ħin li nħabbru l-ewwel 3 postijiet. Jiġifieri, it-tielet post jirbaħ 400 euro lil kanzunetta li tikklassifika fit-tielet post. Rita Paċ hawnhekk. Proset Jeff ukoll tal-interpretazzjoni mis-Seba Spadi. Proset. U auguri. Proset ħafna Rita. Iċkejken mal-mama. Bl-akkumpanjament ukoll. Kont qed ngħid, it-tieni post jirbħu ukoll 600 euro għal kanzunetta li tikklassifika fit-tieni post u għall-ewwel post 1000 euro u ovvjament it-trofew kull wieħed għal dawn ir-rebbieħa. X'namlu? Immorru għat-tielet post. It-tielet post
Festival Lanja tal-Poplu 2014. Awtur Joe Julian Farrugia, kompożitur Miriam Christine, kanzunetta Wara l-kanċell ikantaw Miriam Christine u Olivia Lewis. Nixtieq ikun kellhom inseħħu xewqat ma kont għamilt żball u spiċċajt kundannat maqful id-destin tal-leħreġ kastell għax isir biss li jtir minn wara l-kanċell. Nixtieq li ninbidel skop ma nara id-dinja. Għawnu ma waslu. Għaxaw da xejbot ta' jgħidu. Wasal mana Joe Julian Farrugia li huwa l-awtur tal-kanzunetta ċabċifa senjuri fit-tielet Miriam post. Christine u Olivia Lewis. Proset. Proset ħafna. Proset. Proset. Proset ħafna. Mill-ġdid, proset. Fit-tielet post. Bravi. Wasanna issa għat-tieni post. Ħanħalli fidej Josephine sabiex tħabbar it-tieni post tal-lejla. Fit-tieni post fil-Festival Lanja tal-Poplu 2014, il-lirika ta' Frank O'Neill, kompożitur Frank O'Neill, il-kanzunetta Kif xrobtul il-menti. Kif xrobtul il-menti, Frank O'Neill, Christabel Willa. naraw nisma' jien kuljum. Ħarbattu l-wires, għandi bżonn il-flyers. Ħaffef isa kemm seddu, tini xas niskajpjaj. Jew it-tweet nittajpja. Għandi ħabda mpoġġi klim, Sħabi jadurawni, anke jappoġġawni. ipoġġuni ta' qudiem. Min jikxef minn hemm, Min jikxef minn hawn, għaddijaw il-missija. spiċċa żmien tas-sawn. Kulħadd Proset, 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 proset. Proset, proset ħafna. Proset. Imma jiena ġobni dak il-kappell bil-vit. Oriġinali wiz. Clint, wasalna l-ewwel post. Wasanna. Proset tassew fit-tieni post. Wasal il-ħin issa sabiex inħabru r-rebbieħa tal-Festival Lanja tal-Poplu 2014 it-38 edizzjoni li llum fetħu l-ewwel attività minn 63 attività li għandha l-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali propju matul din is-sena. Iftaħaxa taqla li qalbi bil-kurzità. L-ewwel post. Awtriċi Rita Paċ, kompożitur Mark Cicluna. Il-kanzunetta Jien ma naħdimx, kanta Festi mandiċ lanqas issibtu l-ħadd, mandiċ karriera x'ħaddan l-irwol. Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol, jien ma naħdimx imma kollox nagħtik. Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik, bejn dal-ħitan ngħix għalik u għażar. Jien ma naħdimx għax jien mara ta' Proset tassew nistiednu lil-rebbieħa tal-Lanja tal-Poplu 2014 naqdu magħna fuq dan il-palk kienet serata memorabbli. Grazzi ħafna tal-li kontu udjenza mill-aqwa. Verament ħadna gost. Niddedikaw din il-kanzunetta għal-nisa kollha taż-żgħar li ma jaħdmux. Niddedikaw ilkom din il-kanzunetta. Isimgħu f'muha l-lirika li fiha verament lirika partikolari. U hawn huma r-rebbieħa. Forsi nistgħu nerġgħu nisimgħu l-istess il-kanzunetta rebbieħa parti żgħira minna. Nistidnukom sabiex tgħaddu wkoll
Proset. Ma naħdimx imma mani għafqat Festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd M'għandix karriera x'ħaddan l-irwol Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik Bejn dal-ħitan ngħix għalik Grazzi lilkom li segwejtuna. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl it-tajjeb. Kanzunetta jien ma naħdimx. Jien ma naħdimx, xogħol mhux infittex u bik m'għandix. Għax ħin ma nsibx, imma emmili li ma jifhimnix. Ma nieqaf qatt imma xogħli m'hemmx ħlas, x'nilbes hawn ġew lanqas biss nagħti każ. Mal-mejda l-aħħar li npoġġi nkun jien. Imma nitaxaq narana fl-imkien Ma nkerker qatt il-lest il-qadim min qalbi kull jum Ma nafx ħin bdejt u isqanqas naf kemm fadalli jindum Psikoloġija jien qatt ma studjajt Biss meta mtejja issibni warajk ċertifikat ta' tabiba m'għandix Biss meta timrat tarani ndur bik Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt Festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd M'għandix karriera x'ħaddan l-irwol Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik Bejn dal-ħitan ngħix għalik u ħassar Jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar Li f'mandi qatt nibqa' ħaddejja marita u minix Jekk bla ftit qatt ma nistrajkja x'jun jien m'għandix Bonus m'għandix u ma nipprotestax qatt ma navvanza biss ma jimpurtax xogħli bla ebda kundizzjonijiet u jekk għajjejt nibqa' dejja fiskiet Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt Festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd M'għandix karriera x'ħaddan l-irwol Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik Bejn dal-ħitan ngħix għalik u għassar Jien ma naħdimx għax jien mara tad-dar Jien ma naħdimx imma nixtieq li tapprezzawni aħjar Ma jimpurtax l-aqwa li naf illi tinsabu kontenti ftit dar Grazie Thank you lil Claudio.